Zoran Pavlovic, raġel ta' 53 sena mis-Serbja u li jgħix ir-Rabat Għawdex, tilef ħajtu traġikament f'inċident ta' traffiku li seħħ kmieni l-ġimgħa filgħodu fl-Imsida. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' 6:15 ta' filgħodu meta ċ-ċiklist kien qiegħed jaqdi fir-rota fit-triq Mikil Anton Vassalli. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li l-vittma ntlaqat minn karozza tal-għamla Toyota Vitz li kienet qed tinstaq minn Libjan ta' 35 sena mill-Imsida. Mad-daqqa r-raġel spiċċa fuq il-bonit tal-karozza u eventwalment maqbut taħt ir-roti tal-vettura. Il-vittma ngħata l-ewwel għajnuna minn tim tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar wara li ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili qataw il-karozza mill-art biex setgħu joħorġu liċ-ċiklist minn taħta f'operazzjoni mill-aktar delikata. Fuq il-post issejjaħ ukoll tim mediku flimkien ma' tabib mill-emerġenza. Iċ-ċiklist ingħata wkoll is-CPR fuq il-post tal-inċident, madankollu kull tentattiv li sar biex isalvalu ħajtu irriżulta fin-negattiv, hekk kif il-vittma ġiet ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara li wasal l-isptar Mater Dei. Kawża tal-inċident parti mit-triq li hija waħda arterjali kellha tinżamm magħluqa traffiku bil-konsegwenza li għal xi ħin inħolqot konġestjoni tat-traffiku fl-inħawi. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia li ħatar bosta esperti biex jassistuh fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Tifel ta' 9 snin indarab gravi f'inċident ta' traffiku li seħħ tard il-ħamis filgħaxija fir-Rabat. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija fl-inħawi magħrufa bħala Raban Emel limiti tar-Rabat. Il-Pulizija tad-Distrett marru minnu fih fuq il-post fejn minn investigazzjonijiet preliminari irriżulta li t-tifel għal xi raġuni ntlaqat minn vettura tat-tip Peugeot 406 li kienet qiegħda tinstaq minn tfajla ta' 23 sena mir-Rabat. It-tifel ittieħed minnu fih l-isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa fejn ġiet ċertifikat li qiegħed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. F'inċident ieħor mara ta' 41 sena mill-Ukrajna indarbet gravi wara li ntlaqtet minn vettura fil-Mosta. L-inċident seħħ il-ħamis għal-ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija fit-triq Vallet tal-Mosta. Mill-istħarriġ tal-Pulizija rriżulta li mara residenti San Pawl il-Baħar intlaqtet minn vettura tal-għamla Peugeot 406 li kienet qed tinstaq minn mara ta' 36 sena mill-Fgura. Ambulanza ħadet lil vittma l-isptar li ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi gravi.